Il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek ordnat li l-OI għal-Jelda Sirjan ta' 48 sena għandu jiġi estradit lejn l-Ungerija. Huwa ġie arrestat f'pajjiżna wara kien qed jiġi mfittex b'mandat ta' arrest Ewropew mill-awtoritajiet Ungeriżi fuq traffikar ta' persuni kif ukoll li ffaċilita permessi ta' dħul u residenzi illegali. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mis-Supretendent George Cremona u l-Ispettur Omar Zammit. Floyd Cardona ta' 23 sena minn Birkirkara nata l-ħelsien mill-arrest fuq qatt ta' kundizzjonijiet wara li ġie mixli li sawwat lill-eks sieħba tiegħu u ħalliha mal-art ħdejn Central Strip f'Raħal Ġdid. Il-każ ġara nhar it-tlieta bin-nies li kienu għaddejjin mit-triq waqfu jagħtu l-ewwel għajnuna lit tfajla li sofri ġrieħi gravi. L-akkużat assistit mill-avukati Emanuel Mallija u Ezekiel Bsajla ċaħat l-akkużi. Fil-qorti kompla jinstema' l-każ ta' Jordan Azzopardi ta' 29 sena magħruf bħala El Chapo ta' Malta. Huwa jinsab mixli kien il-moħħ wara ċ-ċirku ta' traffikar ta' kokaina u eroina. It-tfajla tiegħu ta' 5 ulied ta' 31 sena minn Bormla qed tiffaċċja proċeduri l-qorti wara ġiet mixlija b'kompliċità ma' Jordan Azzopardi u li allegatament wedet xi flus lil xi xhud li xed fil-każ. Fil-qorti xiet espert farmakoloġiku li qal li s-sustanza li nstabet fil-proprjetà tal-akkużat fil-wardija għandha traċċi ta' kokaina u f'proprjetà oħra fil-Madlina instabu traċċi ta' kannabis. Fil-qorti kompli jinstema' l-każ tan-negozjant James Fenech hekk kif hu flimkien ma' 4 ħaddiema oħra tiegħu qed jiġu akkużati bi ksur ta' sanzjonijiet restrettivi li hemm fuq il-Libja. Xedet l-Ispettur Lara Butters mis-sezzjoni tal-Immigrazzjoni spjegat kif fl-ewwel ta' Lulju 2019 kienet daħlet dgħajsa fil-port madwar 20 persuna li telqu mill-Libja. L-Ispettur Butters qalet li flimkien mal-Ispettur Omar Zammit kienu marru jkellmu lil ħaddiema barranin fosthom Ingliżi, Amerikani u mill-Afrika t'isfel. Il-kumpanija ta' James Fenech Sovereign Charters batet żewġ dgħajjes fil-Libja mingħajr l-awtorizzazzjoni tal-Bord tal-Monitoraġġ tas-Sanzjonijiet. L-investigazzjonijiet f'dan il-każ qed jitmexxew mis-Supretendent George Cremona u l-Ispettur Omar Zammit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.